Mill-4 ta' Diċembru sal-10 ta' Jannar, il-villaġġ tad-divertiment Gianpula se jinbidel fi spettaklu ta' dwal koloriti għal żmien il-Milied. Dal-avveniment li sejra t-toroq tal-villaġġ jiżejnu kollha bi strutturi mdawla se jkun ta' spettaklu għall-familja kollha u se jsir bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Id-diversi strutturi se jingħataw il-ħajja bid-dawl u joħolqu atmosfera maġika, kif spjegat il-koordinatriċi tal-avveniment Sarah Aquilina. Kif qed taraw ma' strutturi kbar li jinetaw il-ħajja bid-dawl. Huma affarijiet bħal annimali, hemm affarijiet li huma kreaturi ta' immaġinazzjoni bħal Candy House, hemm affarijiet ta' taħt il-baħar ġifieri għandna l-Coral World, għandna wkoll strutturi relatati mal-Milied. Lilin mix-xogħol li qed isir biex tinħoloq atmosfera ta' Milied, għaddej xogħol kbir minn wara l-kwinti biex min jattendi jħossu sigur f'dan iż-żmien ta' pandemija. Hija drive-thru qatt m'għandek tinżel mill-karozza tiegħek, l-istaff minn mal-bib ħajajdulek isma' tella t-tieqa niskanjawlek il-biljett bit-tieqa magħluqa ħalli jekk ma jkollokx interaction mal-istaff tagħna wkoll, u mbagħad minn hemmhekk il-qudiem int m'għandek tintaqa' ma' ħadd minn nistana madwar it-trail. Kull min jixtieq jattendi jista' jibbukja b'mod elettroniku minn fuq is-sit Shows Happening u jsib l-avveniment The Magical Illuminated Trail.